Aħna għandna wkoll każ l-ewwel każ Malta fejn kien hemm pazjent Malti li kien qed jgħix u kien qiegħed ġewwa qed jittravelja ġewwa pajjiżi pajjiż fejn kien hemm il-mikrobus nispjegaw illi eventwalment wasal Malta. Irrid ngħid li meta wasal Malta kien diġà għadda perjodu fejn kellu d-deni u allura meta wasal Malta ma kellux deni u allura ma kienx hemm tal-biża' li tibnu nemusa u tista' twassal l-oħrajn. Però aħna xorta ħadna dal-każ b'serjetà kbira. Dan huwa Malti ta' 32 sena li kien qiegħed jivvjaġġa fil-Gżejjer Paċifiċi. Fil-29 ta' Jannar qabdu d-deni, eventwalment ġie Malta kellu xi sintomi oħrajn eventwalment ġie Malta fit-3 ta' Frar. Meta wasal Malta fit-3 ta' Frar aħ diġà mal-ewwel it-tabib tiegħu dik in-nhar sabu li ma kellux deni, però tabib informa lill-awtoritajiet tas-saħħa u għalkemm kien diġà dak il-perjodu xorta l-awtorità tas-saħħa Maltin ħadu prekawzjonijiet kollha skont kif indikati mill-Laqda Dinjija tas-Saħħa u mill-ECDC li huwa l-European Centers for Disease Control u da il-pazjent kien iżolat fid-dar tiegħu